L-Arċidjoċesi ta' Malta s-sena l-oħra għamlet surplus ta' 3.5 miljuni, però għet irid jara da f'kuntest li s-sena 2020, per eżempju, ma rċevejniex dividend mill-APS Bank, fis-sena 2020 il-knejjes kienu magħluqin għal 3 xhur, u allura l-ek żdiedu l-kollezzjonijiet is-sena l-oħra. Fl-2021 kienna wkoll tħul minn beħ ta' proprjetà, u allura tħul żdied, l-infiq żied ukoll u għamilna surplus. Però anke bħala nfiq kellna żidiet fis-salarji, żidiet fl-għajnuna li tajna bħala knisja. Aħna meta nagħtu għajnuna kemm finanzjarja kif ukoll permezz ta' pereżempju ikel u affarijiet li jgħinu lil individwi u familji fil-bżonn. Parroċċi kienu strumentali għaliex għenu ħafna familji fil-parroċċi fil-bżonn, dawn il-familji sfortunatament żdiedu, però il-parroċċi kienu il-frontliners tagħna waqt il-pandemija f'din l-għajnuna kemm ta' ikel kif ukoll finanzjarja. Aħna minnaħa tal-Kurja wkoll permezz tal-Fond tal-Karità tal-Arċisqof għenna iktar familji, żidna l-infiq tagħna, però wkoll il-nies taw ukoll il-kontribuzzjoni tagħhom u taw id-donazzjoni tagħhom u għal dan ringrazzjahom ħafna. It-tħul li reġistrajna s-sena l-oħra kien ukoll effett għaliex fl-2020 ma tantx kellna tħul. Però din is-sena l-ewwel 6 xhur kienu ta' sfida kbira ħafna, kemm minħabba l-pandemija, kemm minħabba l-gwerra fl-Ukrajna, kemm minħabba l-inflazzjoni, u allura dak is-surplus li reġistrajna diġà beda jintuża f'dawn l-ewwel 6 xhur tas-sena. Wieħed diffiċli ibassar se jiġri din is-sena, però nirridu noqogħdu kawti aħna bħala Arċidjoċesi nappella għad-donazzjonijiet, però fl-istess ħin anke l-entitajiet tagħna qegħdin noqogħdu attenti illi l-għajnuna tmur verament lil minnu fil-bżonn u l-minnu fuq il-marġini tas-soċjetà.